Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li matul is-sena li għaddiet il-ħaddiema b'impjieg full-time u part-time kienu jgħoddu kważi 246,000 li kienet tfisser ukoll żieda ta' madwar 6% meta mqabbel mal-2017. Iċ-ċifri tal-NSO juru li matul is-sena li għaddiet il-ħaddiema f'Malta b'impjieg full-time żdiedu b'6.6% u qabżu l-196,000 meta mqabbel mal-2017. Biċ-ċifri joħroġ ukoll li kważi 80% tal-impjiegi kienu fis-settur privat, waqt li 22% kienu fis-settur pubbliku. L-istatistika ta' tistampa wkoll ta' sitwazzjoni tax-xogħol f'għawdex, fejn matul l-2018 l-att ta' ħaddiema full-time kienu jammontaw għal 14,279, żieda ta' 7.5% meta mqabbel mal-2017. Aktar minn 60% kienu jaħdmu mal-privat. Biex kważi żieda fl-impjiegi f'għawdex kienet kollha kemm mal-privat. Fil-fatt, fl-aħħar 6 snin, is-settur privat f'għawdex żdied b'aktar minn 2,200 impjieg full-time. Dan ifisser li kull ġimgħa fl-aħħar 6 snin kien hemm żieda ta' madwar 13-il persuna taħdem li hija aktar mid-doppju ta' żieda reġistrata fil-leġislatura ta' qabel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.